Din ix-xibka it-tul ta' żewġ grounds tal-football u nofs tħalliet fih il-fliegu ta' bejn iċ-Ċirkewwa u Kemmuna u kienet diġà qabdet fiha għadd ta' ħut u kreaturi tal-baħar. U li ma kienx għall-intervent ta' individwi li ħarqithom qalbhom għal dak li seta jiġri, kieku il-ħsara kienet tkun ħafna akbar. Fl-aħħar jiem Raniero Borġ ta' Raniero's Adventures flimkien ma' Andrew Xkembri tal-NGO Zibel u blajnuna ta' diversi persuni oħra wettqu operazzjoni li permezz tagħha tellaw dan il-parit, kif huwa msejħa xbiki bħal dawn, minn il-baħar. Dan il-parit kien twil mal-250 metru. L-operazzjoni kienet waħda li nqasmet fuq 4 ijiem. Fl-ewwel ġurnata ġie lokalizzat il-parit u fit-tieni jum ġie żgurat li dan kien parit abbandunat u li ma kienx se jiġi għalih xi sajjied. Fit-tielet jum bdiet l-operazzjoni biex il-parit ikun imċaqlaq minn postu, operazzjoni delikata u perikoluża anke għax dan kien jinsab fil-passaġġ marittimu tal-vapuri Tawdex li jagħmel din l-operazzjoni aktar diffiċli. Tantu hekk li l-ewwel tentattiv biex jittella l-parit dakinhar kellu jkun abbandunat. Iżda mbagħad, grazzi għal perseveranza u l-isforzi ta' Raniero u Andrew, il-parit tressaq kollu f'post wieħed, twarrab minn fejn kien f'nofs il-passaġġ marittimu bil-inġibet permezz ta' dajsa biex fl-aħħar ittella fuq l-art. Il-ħut u kreaturi oħra li kienu għadhom ħajjin u maqbuda fix-xibka fosthom qawwisti ġew meħlusa u mpoġġija lura fil-baħar. Oħrajn, sfortunatament, laħqu mietu maqbuda fil-ħbula.